Senilu kien sar studju rigward il-vjolenza domestika f'pajjiżna, studju illi sewa 20,000 euro u li kien ikkummissjonat mill-Gvern, studju illi ilu mwarrab għal sena sħiħa mingħajr ma ġie ppubblikat. The Sunday Times of Malta rrapporta li dan l-istudju wera li hemm nuqqas ta' uffiċjali fih dan il-korp tal-Pulizija u domin fil-qrati li jpoġġu f'riskju ħajjet il-vittmi kif ukoll sistema li għandha nuqqas ta' komunikazzjoni enormi. Dan l-istudju mwettaq mill-Fakultà tal-Benesseri Soċjali bit-titlu Perpetrators of Domestic Violence, Statistics and Perceptions of Risk Factors for Harmful Behavior irrakkomanda biex ifassal tim ta' ġudikatura dedikata kompletament sabiex tisma' każi ta' violenza domestika bilan li jiġi eliminat għal kollox id-dewmien f'każi bħal dawn. Dan fil-waqt illi irrakkomanda wkoll biex jiżdied is-sosten lil korp tal-Pulizija u jintuża wkoll electric tagging fuq il-persuna akkużata bi violenza domestika. Iżda sena wara illi dan l-istudju tlesta, il-Gvern għadu ma pubblikax. L-istudju kien ikkommissjonat mill-Ministeru għat-Turiżmu flimkien mal-Uffiċċju tal-Mara tal-Prim Ministru Lidja Qabela. Jumejn ilu l-istess Lidja Qabela kienet mistoqsija għalfejn dan l-istudju baqa' ma ġiex ippubblikat. Madankollu ma speċifikax la meta se jsir dan u wis inqas il-kontenut tiegħu. Dan ir-rapport ilu sena lest, sena jiġi mwarrab. U minn meta dan l-istudju tlesta nqatlu żewġ nisa kawża ta' violenza domestika. Fil-waqt li diversi persuni oħra għadhom itħabtu wiċċhom ma' din l-isfida tilajnu niżlin il-qorti jgħixu ħajjithom fil-biża'. L-istudju imwettaq minn Andrew Azzopardi, Sandra Cicluna, Jamie Bonnici u Christine Spiteri juri ir-realtà bi preċiż ta' dak li sissa ħareġ li kienet tgħix u tgħaddi minnu Bernice Kassar. L-om ta' żewġ titfal li hija u sejra x-xogħol inqatlet permezz ta' żewġ tiri ta' senter. Sena wara tal-istudju għadu fuq l-iskaffa. U mill-paroli il-Gvern għadu ma mixiex għal fatti bl-aktar mod ċar għad-detriment taċ-ċittadini Maltin u Għawġin.